L-exercises tal-lum għandna ntejbu l-posture u anke nsaħħu darna u għaliex le minn minna jkollu xi ftit xaħam żejjed, iktar ma naħarqu minn dak ix-xaħam jibdew joħorġu daw il-muskoli tal-kor. Proset, mela ħanibdew naqra b'exercise li qisu jidher li ma ħanagħmlu xejn ma ħankunu qed nagħmlu ħafna, ħanoqogħdu fuq il-ming bejn tagħna, ħanaraw li l-ming bejn qegħdin taħt l-ispallej, ħanżommu qisu ballun tat-tennis taħt il-keddum u qisna qed nafsuh ma' sidirna. Inżommu l-patata soda u zaqna soda. Tajjeb. Proset. Di jgħidula plank. Importanti li jekk nibdew nħossu xi uġieħ bħal pereżempju fil-lower back. Anka nikkunsidraw inniżlu r-kubtejna. Tajjeb ħanżommu għal ftit sekondi. Min irid anke mid-darja mill-art wara lix le tkun sfida interessanti. U ħanimmaġinaw illi qegħdin fuq ponot subajna, tajjeb mhux ħanimmaġinaw, l-aħjar inkunu qegħdin fuq ponot subajna. Proset. Tajjeb ħafna, 5 sekondi. 3, 2, 1, all right. Mela, ħanpoġġu bil-qiegħda din id-darba saqajna ċatti mal-art, ħaninżlu bil-mod. Minn hawn ħanagħmel is-swaba l-ewwel eżerċizzju swaba ma' nasi, mela mhux wara rasi, għax ma rridx nawweċ ħonqi, ma' nasi. Ħanitla sparat il fuq u ninżel bil-mod. Tajjeb, importanti ħafna għalhekk anke qed nesaġera n-nifs biex nispjega li nitilgħu sparati u ninżlu kontrollati. Bravi. Tajjeb tassew. Min mid-dar jidri jagħmel dawn l-eżerċizzji jista' pereżempju anke juża weights, iżomm idejh dritti, flok ma jdejna nagħmluhom ma' nasna, inżommu jdejna dritti u nagħmlu l-istess moviment. Proset tassew, keep it up. Għandna 5 sekondi oħra. 3, 2, 1, tajjeb ħafna. Ħanibqgħu kważi fl-istess pożizzjoni, però ħanaqtaw saqajna minn mal-art. ħantellaw din il-pożizzjoni u li ħanamlu ħajkun li ħanamlu idejna ma' nasna u ħanippruvaw immorru minn naħa għall-oħra mingħajr ma nċagħlqu s-saqajn. Mela s-saqaj ħajkunu fissi, hemmu u ħammorru opposites. Proset tassew. Proset. Iktar ma tibqgħu imwaħħlin mill-patata l-isfel aktar aħjar. Tajjeb. Dejjem nitkellmu daqsxejn ma' fizjoterapista f'każ li ikollna xi uġieħ qabel nagħmlu kwalunkwe eżerċizzju, tajjeb. All right. Nistgħu anke nżommu il-heels flimkien, l-arqu. Proset. Tajjeb, 10 sekondi. Ħames sekondi, bravi. In 3, 2, 1, all right, ħanniżlu saqajna bil-mod u ħammissu l-arqub ta' żewġ naħat minn naħa għall-oħra. Minn bħali jistordi xi ftit jistanka jala għajnieh. U min jilħaq l-arqub nixtiequ jipprova jilħaq subajh iż-żgħir ta' saqajh. Ħalli dejjem nollu il-livell insomma, Andrejana. Proset. All right, għandna minuta kollox. L-iktar importanti nibqgħu nagħmlu l-moviment tajjeb. Imma jekk nistgħu nżidu daqsxejn l-ispied ukoll, tant l-aħjar. L-importanti l-moviment jibqa' jsir sew. Ma neħdux shortcuts għax ma naslu mkien. All right. Proset tassew. Kważi wasalna. Għandkom tħossu l-ġnubijiet, jaħdmu mhux ħażin, jaħarqu. Għandna inqas minn 25 seconds. Reach, reach, reach. Is-swaba nżommuhom dritti kemm jista' jkun b'għu nlaħqu naqra oħra. Dejjem naqra oħra. Prosit. In 3, 2, 1. U jekk għandkom daqsxejn żaqkom on fire sinjal tajjeb, grazzi lil Melanie u l-Andrejana bħal dejjem. Niltaqgħu.